Madwar 150 persuna minn oqsma differenti inaqdu flimkien f'think tank li fassal proposti għat-triq il-qudiem għal kull qasam. B'hekk inħoloq pjan uniku għal pajjiżna li jisfrutta bl-aħjar mod dan iż-żmien sabiex l-ekonomija tagħna terpilja biżjed qawwa fit-tmiem il-pandemija. Ninfluwenza u ngħinu allura l-gvern biex jiżviluppa budget li nafu li se jiġi mħabbar f'Ottubru bħalma s-soltu jiġri biex ikun influwenzat mir-realtajiet li nafu li jista' jagħmlilna l-futur tagħna aħjar, effokat fuq il-well-being u l-quality of life, il-kwalità tal-ħajja tan-nies u tal-impjegati għax mingħajr dik ma mhux se jkollna ekonomija reżiljenti u b'saħħitha. U wara li jkollna l-ewwel step, dan huwa proċess ta' 24 xahar bħalma għattilkom dalgħodu, u kull step ikun qegħdin naraw tweaking, x'adattament, x'improvements nistgħu nagħmlu biex dejjem ikunu aħjar minn istajna nkunu. F'laqgħa li fiha gruppi differenti minn kull qasam ippreżentaw il-proposti tagħhom, iċ-chairman tat-think tank Joshua Zammit spjega kif il-Kamra tal-Kummerċ dawret id-diskussjoni ma' 6 xenarji differenti li jħarsu lejn is-settur minn perspettivi differenti. Spjega kif l-iktar xenarju realistiku huwa li l-attività ekonomika tirpilja iżda jkun hemm tnaqqis meta jkun hemm żieda fil-każijiet. L-attività ekonomika terġa' tiżdied hekk kif in-numru ta' każijiet jerġa' jonqos. Il-President ta' Malta George Vella li kien preżenti stqar li huwa ser ikun hemm biex jisma' l-bżonnijiet ta' dawk kollha involuti filwaqt li l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela spjega kif il-Gvern ser ikun hemm biex jisma' l-viżjoni ekonomika ta' dawk involuti fl-oqsma tan-negozju. Intant l-Europarlamentari Laburista Mirjam Dalli spjegat kif dan huwa mument importanti li fih inħarsu lejn modi ġodda ta' kif nistgħu niddiversifikaw l-ekonomija Maltija u nġibu bidla fil-mod ta' kif naħdmu.